kif intom? Ġieli tkunu qegħdin tagħmlu xi ħaġa u f'daqqa waħda jaqbadkom il-ġuħ? U tafu li fil-kċina hemm xi ħaġa vera tajba tal-ikel. Imma l-bieb tal-kċina huwa magħluq. Issa inti kieku x'tagħmel? Tiftħu il-bieb jew tħallih magħluq? Fil-Vanġelu tal-lum Ġesù jqabbel lilu nnifsu mal-bieb tal-maqjel. U bħalma n-nax jridu jgħaddu mill-bieb biex jidħlu, anke aħna jridu niltaqgħu ma' Ġesù biex naslu għand Alla missierna. Fil-prayer space li ser nagħmlu flimkien li jisimha il-bieb u n-nagħġa għandna bżonn karta forma ta' bieb, karta forma ta' nagħġa, kartonċina żgħira, glue stick, ftit kuluri u biro jew lapis. U se nagħmlu hekk. Ħu l-karta b'forma ta' nagħġa u ikteb ismek fuqha. Imbagħad se tieħu l-karta forma ta' bieb. U fuqha ħadd tikteb Ġesù huwa l-bieb li jwassalni għand Alla. Issa jiena diġà qtajthom għandi n-nagħġa u fuqha ħanikteb ismi. U għandi l-bieb ukoll. U fuqu ħanikteb Ġesù huwa l-bieb li jwassalni għand Alla. Se tiftaħ il-bieb bidejk. U ħatgħaddi n-nagħġa minnu. U waqt li tkun qed tagħmel hekk, itlob biex dan il-bieb li qed jirrappreżenta lil Ġesù tħallih dejjem miftuħ biex Ġesù jkun jista' jgħinek tkun persuna li tħobb u tieħu ħsieb lil ta' madwarek u jipproteġik milli tagħmel affarijiet ħżiena. Bagħad jekk trid tista' twaħħal in-nagħġa mal-bieb. Hekk. U dawn flimkien tista' twaħħalhom fuq kartonċina u ġġija ħdejn il-bieb tal-kċina biex tiftakar li trid taċċetta lil Ġesù u tħobb bħalu. Insellmilkom u ħudu ħsieb.